Matul dan tmiem il-ġimgħa tellet ir-raba' konferenza nazzjonali dwar is-saħħa pubblika bit-tema Improving Health and Wellbeing an Integrated Societal Approach. Din il-konferenza saret bil-kollaborazzjoni tal-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Pubblika kif ukoll l-Università ta' Malta u l-Malta Health Network u tittella kull sentejn. Fil-fatt tkun immirata l-imsieħba fis-settur li inkludu professuri, infermiera u akkademiċi universitarji fost oħrajn. Dawn jiġu murija l-istudji li jkunu saru fuq diversi aspetti tas-saħħa u li jħallu impatt. Dr. Kathleen England mill-Assoċjazzjoni tas-Saħħa Pubblika għaltinna li fost it-temi diskussi tkellmu dwar l-irwol tal-politiċi li implementaw diversi policies marbuta mal-qasam tas-saħħa. Għaltinna wkoll li din il-konferenza għandha lan li jitqajjem interess u entużjażmu fuq is-suġġett. Provajna niddiskutu suġġetti li huma importanti għas-saħħa pubblika bħal klima u l-effett li qed ikollha fuq is-saħħa pubblika bħal l-effetti tas-saħħa mentali, id-droga u suwiċidi wkoll, bħal effetti ta' nutrizzjoni u x'inhu ħażin x'qed nieklu dak li huwa ħażin, dak li huwa tajjeb. Fuq l-impatt tal-screening kemm nies qed imorru jagħmlu l-screening kull sena jew kull sentejn kif suppost. Kif ukoll aspetti innovattivi fis-saħħa pubblika bħal il-genomics nidulhom u iktar mediċina personalizzata, aktar iffukata. Indirizza wkoll din il-konferenza l-Ministru għall-Anzjanità Attiva Joe Etienne Abela u spjeganna l-vantaġġi li joħorġu minn dawn it-tip ta' konferenzi importanti. Konferenza dwar is-saħħa pubblika titħaddet dwar temi li jaffettwaw ħafna miċ-ċittadini fis-soċjetà tagħna. It-temi li għandhom x'jaqsmu ma' prevenzjoni ta' mart huma importanti u vitali. Hawnhekk qed nitkellmu fuq id-dijabete, qed nitkellmu fuq l-obeżità, qed nitkellmu fuq mart li għandu x'jaqsam mas-sigaretti, il-kanċer. Temi li ħanerġa' ngħid vitali għas-soċjetà tagħna.